Boys, issa ħanamlu l-Malti nibdew mill-verb dajjef. Mela ħanaqraw flimkien. Il-verb dajjef ikollu konsonanti dajfa w jew j fil-mamma. Dan jinqasam fi tlieta, ġifieri hemm tliet tipi tal-verb dajjef. Il-verb xebbiħi assimilattiv, il-verb moħħfi u l-verb nieqes. Il-verb xebbiħi għandu konsonanti dajfa fil-bidu, ġifieri fil-bidu tal-kelma jkollu konsonant għaw. Dawn il-kliem ikollhom konsonanti dajfa, dajfin. Jiġifieri meta għandek wasal, wesel, wiżen, wiżen, wiret, wirit. Il-verb moħħfi ikollu konsonanti dajfa fin-nofs. Jiġifieri il-littra tkun fin-nofs, w, j, w, fin-nofs qiegħda. Pereżempju dar tiġi d-w, mhux għax fl-erqi ikollok tliet itri. Jiġifieri meta għandek dar ma jistax ikun li jkollok tliet itri, allura għandhom konsonant dajjef. Jiġifieri għandek dar, d-w, ħiet, ħiet, bis, biwis. Il-verb nieqes ikollu konsonanti dajfa fit-tarf, fl-aħħar. Mexa, mexej, ġera, ġerij, ħeba, ħebij. Mela ħanibdew. L-ewwel waħda. Fl-eżempju għandek jekk ma tistudjax teħel mill-eżami. U l-erq huwa wieħel, allura hu fl-eżempju ħareġ il-kelma teħel mill-kelma weħel. Issa, l-ewwel waħda aħna tard il-bieraħ. Tajjeb li nsemmi li l-erq joħroġ meta tibdel il-kelma huwa x'għamel, pereżempju huwa x'għamel il-bieraħ, huwa wasal. Huwa x'għamel il-bieraħ, huwa wiret. Huwa x'għamel il-bieraħ, huwa waqaf. X'għamel il-bieraħ, huwa waqa'. X'għamel il-bieraħ, huwa wiżen. Hekk toħroġ l-erq. Jiġifieri aħna tard il-bieraħ, għandek wisel, aħna x'għamilna l-bieraħ? Aħna mill-kelma wasal toħroġ dawn. Aħna wasalna tard il-bieraħ pereżempju. It-tieni waħda Toni kemmxa flus ġmiela. Wiret huwa x'għamel, huwa wiret. Toni wiret kemmxa flus ġmiela. Wiret jiġifieri he inherited, he got money. L-istudenti biex jistieħu ftit ilu. Huwa x'għamel, huwa waqaf. L-istudenti qed nitkellmu, jiġifieri l-istudenti huma x'għamlu? Huma waqfu biex jistieħu ftit il-bieraħ, jiġifieri din tiġi l-istudenti waqfu biex jistieħu ftit il-bieraħ. Ftit ilu, sorry, jekk kont qed ngħid il-bieraħ. Mela, raba waħda jekk tweġġa' huwa x'għamel? Huwa waqa'. Imma jekk inti tweġġa' jekk sorry, ħanibda. Ir-raba waħda jekk tweġġa' huwa x'għamel? Huwa waqa'. Imma aħna qed ngħidu jekk inti tweġġa'. Jiġifieri aħna qed ngħidu jekk taqa' tweġġa'. Issa daw skompluhom waħedkom tistgħu tagħmluhom. Issa, it-tieni waħda. Imla l-vojt bi kliem imnisser mill-għeruq li hemm fil-ġenb. Pereżempju, l-ewwel waħda kissi u ħareġ il-kelma kesa. Issa l-ewwel waħda jiena il-bieraħ wisel huwa x'għamel huwa wasal. Mela jiena wasalt il-bieraħ u ksirt siqi. Waqajt u ksirt siqi. Kemmxa flus ġmiela sena ilu. Wiret kemmxa flus ġmiela sena ilu. Mela l-aħħar waħda l-ewwel l-istess ħaġa bażikament timla l-vojt. Mela kompli dan id-dialogu billi timla l-vojt bi kliem imnissel minn dak li hemm fil-parentesi
in the brackets. So you have to get out a word from the tittoħroġ kelma mill-er li hemm fil-parentesi. Ilek xejn ma tmur tiġri ġirja, pereżempju, mela taqrawa kollha, qabel minn din it-tpenġila m'hemmx ċans li nitla' tpenġila is a bruise. Qabel huwa x'għamel, huwa fieq. Mela, qabel ma tfieq minn din it-tpenġila m'hemmx ċans li nitla' qabel li infieq, sorry, mhux tfieq. U tkomplu billi timlew il-vojt. Issa, għar-raba' waħda. Għamel sync taħt l-istruttura li ma taqbilx mal-oħrajn. You have to find the odd one out. Pereżempju, l-ewwel waħda hija daqsxejn ovvja. Li mi differenti minn kollha wasal. Issa, daw daqsxejn komplikati imma aħsbu u iktbu. Issa, intkom suppost bdejtu b'dan ma jimpurtax b'dan l-handout, mela ħa naqraw flimkien. Il-verb juri stat jew azzjoni, il-verb. It shows a state or an action. Il-verb semitiku jista' jkun trilitteru jew quadrilitteru. So it means it can have three letters, tlet ittri flerq jew erba' ittri flerq. Il-verb semitiku huwa mibni fuq il-mamma u l-erq. Il-konsonanti tal-erq qatt ma jibdlu posthom. Jiġifieri jekk għandek pereżempju jien naf d j d j jibqgħu ma jistax jiġu d j. Mela l-verb trilitteru għandu tliet konsonanti fl-erq filwaqt li l-verb quadrilitteru għandu erba' konsonanti tal-erq. Il-verb semitiku jista' jkun sħiħ, trux jew dgħajjef. Jiġifieri hemm tliet tipi tal-verb. Il-verb sħiħ ikollu l-konsonanti kollha jidhru fl-erq. Ma jkollux il-konsonanti j jew w fl-erq, jiġifieri daw j u w ma jidhrux fl-erq. Issa il-verb trux. Il-verb trux huwa verb trilitteru sħiħ. Għandu l-aħħar żewġ konsonanti tal-erq li huma l-istess. Jiġifieri pereżempju d, j jew h, d l-aħħar żewġ konsonanti huma l-istess. Issa għandek il-verb dgħajjef meta jkollu l-konsonanti j jew w fl-erq jista' jkun ċebbieħi, moħħfi u nieqes. Issa nibdew l-ewwel exercise, l-ewwel eżerċizzju. Number 1. Imla l-vojt bil-kliem li hemm fil-ġenb. Mela, l-ewwel waħda. Trees out there huma aħwali, iż-żejtun, il-verb huwa qatt. Trees out there x'jagħmlu ż-żejtun? Joqogħdu iż-żejtun, dik hi l-kelma. Is-sur Toninu l-żball minnu fih. Il-verb huwa għaraf huwa x'għamel? Huwa għaraf, l-istess tibqa'. Mela, daw l-istess bħal ma għamilna fl-ewwel wieħed u t-tieni wieħed. Issa, eżempju t-tieni. Imla l-vojt bil-kliem imnissel mill-għeruq. Mela waqajt u siqi. Għandek k, s, r. Tittoħroġ kelma b'daw litri. Imma iva, b'daw litri. Waqajt u siqi. Kissirt siqi. Għandek k, s, r. Waqafna nistieħu għaddel tal-wit meta bdiet ix-xita. Ix-xita x'għamlet? Bdiet għandek niżel, bdiet nieżla. U tkompli hekk. Issa, it-tielet eżerċizzju. Tittoħroġ il-mamma u tajt jekk il-kelma il-verb huwa sħiħ jew sħiħ trux. Tinsix li sħiħ ikollu l-konsonanti kollha jidhru fl-erq. Imma il-verb trux l-istess bħal sħiħ imma għandu l-aħħar żewġ konsonanti tal-verb li huma l-istess, huma doppji jiġifieri.
Biex issib il-mamma tittajt huwa x'għamel. Pereżempju, huma daqqew. Huwa daq, daq D-A-E-E, jiġifieri l-konsonanti huma D, E u E. X'għadna meta jkollok żewġ konsonanti fl-aħħar tal-għerq u li huma l-istess. X'ngħidu? Sħiħ, trux. Għax hawnhekk għandna l-verb trux għandu l-aħħar żewġ konsonanti tal-għerq li huma l-istess. U tagħmel l-istess għal-li fadal. Issa l-istess ħaġa hawnhekk imma timlihom fit-tisliba. Pereżempju, Marija minn dejjem ħabbet lill-oħta. L-ewwel waħda tiktibha hawnhekk. Ħabbet, H-A-B-B-E-T. U tkompli hekk. Sorry. Issa, f'daw tagħti l-għeruq ta' dawn il-verbi kod litteri. Jiġifieri għandek tfexfex pereżempju f-x. Biex jgħinuk tistaqsi huwa x'għamel. Huwa fexfex, f-x. Huwa x'għamel, huwa ċab-ċab. ċ-p. Pereżempju, imdendla huwa x'għamel, huwa dendel. Dendel D-E-N, D-E-L. U l-konsonanti huma D-N, D-L. U fl-għerq tikteb D-N, D-L. Issa, għall-aħħar handout li għandkom għall-aħħar karta huma termini letterarji tal-poeżija. Issa jien nibgħatilkom website fejn qegħdin kollha. Kull ma tridu tagħmlu taqraw il-handout u tfittxu fuq din il-lista. Kollha qegħdin minn barra xi tnejn jew tlieta, jiġifieri kollha tistgħu issibuhom.